għal-benefiċċju ta' min ma tantx huwa mitla tal-qasam xjentifiku. Xi tfisser ir-riċerka li ħajsir f'dan iċ-ċentru liema tip ta' qasam partikolari? Dan huwa ċentru li ċentru tal-molecular medicine u għandu biobanking, ma l-importanti hija il-molecular medicine fejn daw jistudjaw speċi mhux il-marda saċ imma il-ġenetika ħafna minnha u r-raġunijiet minn fejn tiġi fi morru mill-area li żed fundamentali tal-mart etc. u nagħmlu dik riċerka fuqhom. U ħatamlu riċerka fuq il-ġenetika Maltija, jekk qed nifhem. Fuq il-mar ġenetiku Maltija, żgur fuq il-pazjenti li huma Maltin, però mill-biobanking issa li qed ninaqdu wkoll ma' qegħdin maċ-ċentru Ewropew tal-biobanking ukoll, issa kif tajt, riċerkaturi barranin jistgħu jitolbu għal kampjuni tal-ġenetika Maltija, aħna jkollna aċċess għal ġenetika ta' pool enormi mill-Ewropa, jiġifieri nkunu rridu nistudjaw xi marda partikolari jew biex nikkomparaw ma' Malta stess, għandna il-ġenetika Maltija plus ukoll għandna aċċess għal ġenetika mill-Ewropa. U liema studenti jistgħu jagħmlu użu minn dan iċ-ċentru r-riċerka tagħhom minn masters il fuq pereżempju biss? Le fil-fatt jista' jintuża minn ħafna. Għandna ovvjament id-dottorati dawk il-PhDs u mbagħad li jagħmlu istin ta' wara post-doctoral. Dawk huma speċi il-qofol li fuq u speċi nserħu l-ikbar riċerka li hemmhekk. Però mbagħad għandna numri kbir ta' masters by research li jistgħu jużaw hekk u anki biex nibdew ukoll ninduċu il-speċi anki mill-livell ta' studenti meta jkollhom fl-università fl-ewwel snin biex nipprovaw nħajruhom jitlu fir-riċerka kemm min-naħa tal-mediċina kif ukoll min-naħa tal-farmaċija, aħna fil-mediċina daħħalna se ndaħlu l-intercalated BSc illi dik se jkollhom bżonn joħorġu sena mill-kors tal-mediċina u jkunu jistgħu jagħmlu riċerka u fil-farmaċija diġà jagħmlu ħafna riċerka milli tiġġudika minn numru ta' pubblikazzjonijiet li jagħmlu ammont enormi ta' riċerka. U r-riċerka li se toħroġ minn dan iċ-ċentru kif se tibbenefika l-qasam tas-saħħa lokali, speċjalment meta issa qed naspiraw biex nibdew naħdmu b'mod konġunt mal-Life Sciences Park? L-iskop huwa primarjament ovvjament li wieħed jirriċerka mart jew xi kawża l-mart għax dak huwa li żied ħaġa fundamentali u tista' xtara issib it-trattament għal dak it-tip ta' mart. Però mbagħad min speċjalment dawk il-kandidati li jkollna hekk li jkunu spiċċaw id-dottorat u jagħmlu dawk il-postdoctoral research studies tagħhom, jekk ikollhom xi ħaġa jew xi parti mill-riċerka li tista' tkun applikabbli li tista' ddaħħalha fl-industrija biex jipproduċu mediċini u dal-affarijiet, għandna speċifikament dak il-life sciences u nixtiequ li minn hawnhekk imorru life sciences ikomplu jiżviluppaw il-prodott li jkunu sabu biex imbagħad ovvjament ikunu nistgħu nibbenefikaw kemm għal Malta, għal pazjenti Maltin kif ukoll għal barranin ukoll.